Melvin Nunes, Olandiż ta' 36 sena baqa' jinżamm arrestat wara li tlieta nqabad b'droga suspettata kokaina marbuta mal-parti privata tiegħu. Huwa ġie akkużat b'importazzjoni ta' droga l-4 filgħodu hekk kif tressaq il-qorti quddiem il-Maġistrat Elaine Merċieqa. L-Ispettur tal-Prosekuzzjoni Marshall Mallija spjega kif ir-raġel ġie arrestat kmieni 3 filgħodu għal ħabta tan-nofsija wara li wasal fl-ajruport minn Brussell. Hawn il-Pulizija sabet fuqu pakkett żgħir bil-kannabis li l-imputat spjega kif kienet għall-użu personali tiegħu. Madankollu wara tfettxija sew fuq persuntu, il-Pulizija skoprit mal-200 gramma kokaina marbuta mal-parti tiegħu permezz ta' tejp. Fil-fatt wara, waqt l-interrogazzjoni, l-imputat ammetta li din mhux l-ewwel darba li jagħmel dan it-tip ta' xogħol. Quddiem il-qorti Nunes wieġeb mhux ħati u ma talabx għal ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni talbet ukoll għall-ordni tal-ifriżar tal-assi li ma tal-baġit mill-qwa. L-imputat baqa' jinżamm arrestat. Mara ta' 28 sena mix-Xajra ngħatat il-ħelsien mill-arrest wara li tresqet il-qorti akkużata b'ser aggravat u li hija riċediva. Quddiem il-Maġistrat Elaine Merċieqa, il-prosekuzzjoni spjegat kif il-mara serqet aktar minn 3,000 euro f'radji tal-karozzi minn ħanut f'Ħal Tarxin f'numru ta' serqiet differenti. Hawn ġie spjegat kif is-sitt tal-ħanut induna bis-serqiet wara li ħbieb tiegħu batulu reklami fuq Facebook tal-apparat tiegħu stess li kien għall-beħ. Kien hawn li huwa ċċekkja l-filmati tas-sigurtà tal-ħanut u kkonferma li kienet jiġi misruq. Il-mara ammetti tal-akkużi biġġuba kontrija. Id-diviża tal-imputata sostniet li l-mara tbati mill-kundizzjoni magħrufa bħala kleptomania li tfisser li jkollha tentazzjonijiet kbar li tisraq. Fil-fatt hawn talbet li jiġi kkumpilat rapport ta' qabel is-sentenza fejn hemm tenniet li se tiġi konfermata din il-kundizzjoni li għandha l-mara u li qatt ma fittxet trattament dwarha. Id-difiża sostniet ukoll li l-mara dejjem irritornat l-affarijiet li serqet u bekk talbet għal ħelsien mill-arrest u li jisimha ma jixxandarx minħabba l-kundizzjoni tagħha. Il-prosekuzzjoni ma oġġezzjonax l-ebda talba. Hija fil-fatt ngħatat il-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro.